Il-kumpaniji Enel Malta u Enel Trade iffirmaw ftehim ta' 5 snin għall-użu tal-interconnector bejn Malta u Sqallija u għall-importazzjoni tal-elettriku lejn Malta. Il-ftehim kien iffirmat nhar il-ħamis wara nofsinhar mill-ogħla uffiċjali taż-żewġ kumpaniji. Permezz ta' dan l-iżvilupp l-Enel Malta se tkun tista' tkompli għaddejja bit-testijiet tal-cables u l-apparat tal-interconnector qabel ma jiġi mqabbad ma' sistema aktar tard din is-sena. Enel Trade hija l-ferra ta' Enel responsabbli min-negozju tal-elettriku u l-gass. Din hija kumpanija multinazzjonali ewlenija fil-qasam tal-elettriku u l-gass b'enfasi partikolari fuq l-Ewropa u l-Amerika Latina. L-Enel Group jopera fi 32 pajjiż f'erba' kontinenti differenti u hija wkoll l-aktar kumpanija Ewropea li għandha klijenti madwar id-dinja b'total ta' 61 miljun persuna. Kien f'Mejju tas-sena l-oħra li l-Enel Malta bdiet proċess tal-għażla fi 3 stadji biex tidentifika sieħeb strateġiku għax-xiri tal-elettriku mill-Ewropa, partikolarment mis-suq tal-enerġija Taljan. Fil-bidu kien hemm 4 proposti u dawn tqisu skont ta' kriterji, fosthom l-affidabilità tas-servizz, il-kompatibilità operazzjonali u l-livell ta' appoġġ offrut. Fis-stqarrija tal-Enel Malta intqal li l-kumpaniji li tefgħu l-aħjar proposti intalbu jagħtu offerta finanzjarja bbażata fuq il-ħtiġijiet tal-enerġija tal-Enel Malta fejn irriżulta li l-aħjar offerta kienet dik ta' Enel Trade. Iż-żewġ kumpaniji bdew negozjati biex issa ftehmu. Bil-ftehim milħuq l-Enel Malta se tkun tista' tinnegozja f'għadd oqsma tal-enerġija differenti. B'reazzjoni għal din l-aħbar, il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi esprima sodisfazzjon li dan il-ftehim se jwassal għad diversifikazzjoni fil-provista tal-enerġija u b'hekk se jwassal biex minn heavy fuel oil immorru għal gass u gas oil f'każ ta' bżonn.